Il-President ta' Malta George Vella żar il-Valletta Design Cluster fejn seta' japprezza s-sinifikanza ta' dan il-bini għall-artisti u għall-idejat innovattivi. Flimkien ma' ċiermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef u l-Ministru għall-Arti u l-Wirt Kulturali Owen Bonnici, il-President ġie infurmat dwar l-istorja ta' dan il-bini li sa ftit snin ilu kien fi stat ta' abbandun. Hawn ġie spjegat kif minkejja l-interventi moderni tal-bini dan xorta waħda żamm il-karatteristiċi tradizzjonali Maltin tiegħu fosthom il-madum u l-ġebla Maltija. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta tkellem dwar kif dan il-bini huwa ġojjel li ġab riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali f'din iż-żona fil-Belt Kapitali. Huwa spjega kif dan għandu bosta użi għal gruppi differenti. Dan il-post jagħti komunitajiet differenti reliġjużi, ekklesjastiċi, komunitajiet sportivi, laqdiet tal-festi tal-Belt Valletta li għaliex ukoll huwa post li jilqa' l-komunità tal-Belt, imma wkoll huwa post li jilqa' l-komunità Maltija kollha kemm hi. Naturalment post li għandu ħafna diversi fosthom ukoll spazju aħdar. Spazju aħdar li huwa l-ewwel tax-xorta tiegħu fuq is-saqaf tiegħu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici qal li proġetti li jagħtu l-ħajja lill-innovazzjoni u lill-imprizi li jkunu għadhom fil-bidu bħalma huwa l-Valletta Design Cluster għandhom jiġu inċentivati u mejjuna. Lan ukoll illi tagħti impetu ġdid fil-qasam tal-startups u d-disin. Fejn aħna qed ngħidu persuni li qed jibdew il-karriera tagħhom fil-qasam tad-disin jistgħu jiġu hawnhekk u jkollhom spazju li tihom l-opportunità li mbagħad jikbru. U dan huwa x-xogħol li qed nagħmlu biex bis-saħħa tal-kultura nirriġeneraw postijiet li kienu mitluqa u anke nagħtu impetu ġdid fil-ekonomija kreattiva li tanti importanti għal pajjiżna. Il-President Vella ringrazzja l kull min kien involut f'din ir-riġenerazzjoni u osserva li b'dan il-proġett dan is-sit ġie salvat għal bosta ġenerazzjonijiet tal-futur.